Lanqas l-eqqel tas-sajf ma ta' nifs lill-intriċċi lill-itikar u l-battibekki fih dan il-Partit Nazzjonalista. Wara li ftit bissilu d-deputat nazzjonalista Evan Bartolo tal-Mosta akkuża li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li warbitu u iżolatu għax ma jaqbilx f'kollox magħha, għal darb'oħra reġa' akkuża lil Bernard Grech u sħabu li widnejhom magħluqin għall-kritika u li jridu jeħilsu minnu, filwaqt li qabbel il-Partit Nazzjonalista ma' Borġ Ġebel li fuqu ma jinbet xejn. F'dawk li diversi attivisti tal-Partit Nazzjonalista deskrivew bħala bottiċari immirati lejn it-tmexxija tal-partit fi blog fuq il-portal tal-aħbarijiet tal-Knisja, Evan Bartolo qal li dejjem se ssib min joħroġlok saqaj għall-gambetti. Bnedmin li skit tagħhom jeskludik, jiddemoralizzak, jinsulentak. U għansinwa wkoll li wara li tkellem fil-pubbliku dwar kif twarrab u kif għalħut fil-Partit Nazzjonalista ix-xejn aħjar minnu, għaddewh persuna paranojka. Minkejja li ma semmix direttament lill-Partit Nazzjonalista, daw kollha li jafu li Bartolo nnutaw li huwa ovvju li qed juża dan il-mezz biex jattakka lil gbarat u oħrajn fil-Partit Nazzjonalista li qed jagħmludu ħajtu infern u li qegħdin ikomplu jwarbuh dejjem aktar. Fakru f'kif ftit ilu spiċċa jitkellem fuq il-Facebook u qal li dak kien l-uniku mezz li kien fadallu biex isemma leħnu. Bartolo kiteb hekk: dawn preparati għamlu minn kollox, basta jisparixxulek l-idea. Min natura tal-bniedem l-ewwel jipprova bis-silenzju, imma min ma jarafx is-silenzju tiegħek aħseb u ara kemm jaraf xi tkun qed tagħmel tħossu tajt. Tibqa' tidwi l-kelma paranojku, irnexxielhom idaħħlulek f'moħħok biex jiskużaw l-imġieba ħażina tagħhom. Bħalma ftit ilu kien appella lil dawk in-nazzjonalisti mdejqin biex ma jċedux u biex lil Bernard Grech u sħabu jibqgħu hemm, reġa' għamilha ċara li mhux se jċedilhom u kiteb hekk: fil-verità jkunu rebħu jekk temmenhom, tkun saħħaħthom jekk iċċedi. Tinsiex u żomm f'moħħok li bir-raġun jaġixxu hekk. Tinsiex li fil-mument tal-prova waqt kull tellieqa li tellaqt biżwiemel fil-waqt li inti ġejt l-ewwel huma tkaxkru fl-aħħar post. Bartolo kiteb li minkejja li jridu jeħilsu minnu għax ma jbaxxix rasu għal dak kollu li jgħidu, mhux se jaħli ħin magħhom. Il-messaġġ tiegħu kien ċar. Għalhekk ħinek u l-enerġija tiegħek għandhom limitu ma tistax taħlihom fuq minn dejjem moħħu biex joskurak u jbaxxik. Taħlix ħin ma' min ma jridx jinbidel, ma' min ma jridx jisma', ma' min komdu li jkun imdawwar bi bnedmin li jbaxxu rashom qudiemhom u li ħadd ma jeqfilhom u jmerjhom. Jekk m'għandhomx interess jisimgħuk aħseb wara kif jistgħu qatt jixtarru kritika. L-uniku interess fik u li jeħilsu minnek, xejn aktar, xejn anqas. F'allegorija ovvja li fija kien qed jirreferi għall Partit Nazzjonalista, Bartolo semma Borġ Ġebel li fuqu ma jinbet xejn. Qal li diżassoċja ruħu minn nies li moħħhom biss biex jaqbduk f'xi waħda ħalli mbagħad ixandruk u qal li dawn huma nies bla emozzjonijiet u li fil-verità lanqas biss kapaċi jaħsbu. Kiteb ukoll li wieħed għandu jkun ippreparat biex fi kliemu lil dawn in-nies wieħed joħdilhom il-muftiħ biex għada pitada il-blata xotta tibda tnixxi ħalib u għasel.